kulħadd għall-belt. Din kienet lajta li baqgħet imfakra u li tfakkar l-avvenimenti li seħħew fis-7 ta' Ġunju tal-1919 u li bidlu l-istorja ta' pajjiżna. Kliem li uża fil-bidu tad-diskors tiegħu fl-okkażjoni tal-ftuħ ta' wirja li tfakkar propju dawn l-avvenimenti l-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti Anġlu Farrugia. Fid-diskors tiegħu Anġlu Farrugia fiċ-ċelebrazzjoni tal-għoluq il-100 sena minn dawn l-avvenimenti li hu ddeskriva bħala wieħed mill-aktar passi sinifikanti fil-mixja demokratika ta' pajjiżna u fakkar li l-eżerċizzju tal-vot u dmir ċiviku ta' kull Malti u ħall-okkażjoni wkoll jitkellem dwar ir-rwol tal-midja fid-demokrazija u tenna li l-koll għandna obbligu nirriflettu fuq l-istat tad-demokrazija f'pajjiżna. Il-wirja li tinsab fl-entratura tal-Parlament tinkludi dettalji u informazzjoni dwar il-protagonisti tal-avvenimenti li seħħew fl-1919, flimkien ma' dokumentarju li juri kif żvolġew il-ġrajiet ta' dakinhar. Fil-wirja hemm ukoll qatt ta' oġġetti marbuta mal-ġrajiet ta' dawk il-jiem, fosthom sufan li kien intefa' mill-gallerija ta' Villa Fransija mid-dimostranti Maltin u biċċiet mill-apparat tal-istamperija tad-Daily Malta Chronicle li ġiet distrutta mill-Maltin waqt l-irvellijiet. Preżenti għal din iċ-ċerimonja tal-ftuħ tal-wirja kien hemm ukoll diversi membri parlamentari u mistiedna distinti fosthom il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija.